Robin, Hopcom, hello, Tina, hello, Malibu, Hopcom. Għaddej ħajja daqsxejn kwieta. Bħal dawk ma tiġix ħassejt. Mur lejn lura żmien hekk tal-ejtis. Dak iż-żmien kien hawn dawk il-karozzi sports car bħal Spitfire fil-fatt kien hawn din l-imġi kienet. Dak kellhom saqaf magħluq allura jiena. Importanti il-makkanik, waqtajti l-assaf, biex nġiva konverti ta' open. Għax naf izbuħija li għanna tal-bahar, tax-xemx u l-kwikab u l-qamar. Bl-mbat taqlib ta' fuq Land Rover, u mbat fl-axħar u għajt biex ma' kellix biex nħallasa l-axħar 3 snin u ħadgu għilli kienu. U spiċċajt issa Brota. Għal ma għandi bżonn enerġija. L-ġejt b'dilleta, jiet ġon natura, mdawar kleb u taq u xippi papri u għek u kultant kumuna maċa għabza mill-imġarixi. Għaddej ħajja daqxejn kwieta. Tal-leta tija jissa, dilleta. Kont player, kont anka Mr. Malta tal-bodybuilding, Freitas, second place, Mr. Malta. Ma mbagġi f-situazzjoni li ma kienx baqa li flus, dun mit-trift il-raġuni, u ġej plejna biex għal, ġo din id-dar. Edha l-ħajja il-ċifini. Sabiħa, xorta, tibqa sabiħa, tibqa attiv, tibqa tifraħ fil-ħajja xorta hemm min iferħek. Jekk m'hemm ħadd għalija, hemm il-baħar, hemm in-natura, hemm ix-xemx, hemm l-univers, jimkien ħares biss lejn dawk lili jitun is-saħħa. Bħal dawk ma tiġix ħassel. Għabuli xi darba nħodha kontra tiegħu u kif ħab joħu da kontra ti, għax nuk joħu da kontra ti. Ma, għalda maħna xan si l-għu. Di r-rota jina kustajta minnant l-animal welfare tawdi. U ma kienu jgħet jafu l-lien qed nagħlef fuq 20 kelb u xi 60 qattusa u jafu li dejjem nieqas daqs hemm il-flus u għażlu li jġibuli rota huma. Veru ħadmet taħdem din ir-rota. Għalix tiela u nizel ir-razzett u mobbi bil-ħevisek kif rajt fuq dari. Xkor oħra kbira hawnhekk, xkor oħra fuq hawn. U tiequ fejn irid immur bit-tlaja u nżul. U bil-lejl ġieli fit-tlieta ta' filgħodu għax fuq is-sajf hemmhekk huwa pjent sabiħ l-univers jiexal l-qamar mimli hemmhekk teħel. Umbat xinnejja ġiri fit-tlieta ta' filgħodu tarani ġej bir-rota bil-lejl. Għalaw.